So, the first reading.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. I would like to greet the diplomatic corps. Thank you for being present for this liturgy today. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa u nitolbu għal dawk li taw ħajjithom għal pajjiżna. Nistqarralla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħu bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek, li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Ara jiġi l-jum jaqbad qisu form u kburin kollha u dawk kollha li jagħmlu l-ħażen ikunu tiben. U l-jum li ġej qatt jaħraqhom, jgħid il-mulej tal-eżerċiti, hekk li ma jagħmilhom l-għer u lanqas fera. Imma likom li tibżgħu minn ismi titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġwien ħajja, il-kelma tal-mulej. Għannu l-mulej bit-ċetra u bil-ħlewa tal-għana, bit-trombi u bid-daq tat-trumbetti. Għajtu bil-ferħ qudiem il-mulej, is-sultan. ħajrijat il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fiha. ħajċabxku x-xmajjar id-dejhom u l-muntanji fl-imkien jgħajtu bil-ferħ quddiem il-mulej. Għax il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. A reading from the second letter of St. Paul to the Thessalonians. Brothers and sisters, you know how one must imitate us, for we did not act in a disorderly way among you, nor did we eat food received free from anyone. On the contrary, in toil and drudgery, night and day, we worked, so as not to burden any of you. Not that we do not have the right, but rather we wanted to present ourselves as a model for you, so that you might imitate us. In fact, when we were with you, we instructed you that if anyone was unwilling to work, neither should that one eat. We hear that some are conducting themselves among you in a disorderly way, by not keeping busy, but minding the business of others.
Such people we instruct and urge in the Lord Jesus Christ to work quietly and to eat their own food. The word of the Lord. Stand up for the Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom, kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. U huma staqsewh u qalulu, Mgħallem, issa dan meta għad jiġri? U x'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom, araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena hu, u iż-żmien wasal. Tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi, tinħasdux għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom, għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir, b'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u mart li jittieħed, u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Imma qabel dan kollu jixħtu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfawkom il-ħabs u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda u żommu sewwa f'moħħkom. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerih. U jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom, u lil xi wħud minnkom joqtluhom, u kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom.
While some people were speaking about how the temple was adorned with costly stones and votive offerings, Jesus said, "All that you see here, the days will come when there will not be left a stone upon another stone that will not be thrown down." Then they asked him, "Teacher, when will this happen? And what sign will there be when all these things are about to happen?" He answered, "See that you not be deceived, for many will come in my name, saying, 'I am he,' and 'the time has come.' Do not follow them. When you hear of wars and insurrections, do not be terrified, for such things must happen first, but it will not immediately be the end." Then he said to them, "Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be powerful earthquakes, famines, and plagues from place to place, and awesome sights and mighty signs will come from the sky. Before all this happens, however, they will seize and persecute you. They will hand you over to the synagogues and to the prisons, and they will have you led before kings and governors because of my name. It will lead to your giving testimony. Remember, you are not to prepare your defense beforehand, for I myself shall give you a wisdom in speaking, that all your adversaries will be powerless to resist or refute. You will even be handed over by parents, brothers, relatives, and friends, and they will put some of you to death. You will be hated by all because of my name, but not a hair on your head will be destroyed. By your perseverance, you will secure your lives." The Gospel of the Lord. Eccellenza Presidenta Malta, Onorevoli Prim Ministru, President tal-Kamra tad-Deputati, Kap tal-Oppożizzjoni, distinti, mistiedna, members of the Diplomatic Corps, you are very, very welcome to this Eucharist. Nixtieq imma b'mod speċjali llum insellem ukoll lill-membri tal-Forzi Armati, rappreżentati mill-kap tagħhom u anke lill-Korp tal-Pulizija. Għaliex, għax illum qegħdin naqdu dmirna lejn dawk ħutna li ħallewna fil-qadi ta' dmirijiethom lejn pajjiżna fi żmien ta' konflitt. Dawk kollha li taw ħajjithom biex aħna nistgħu ngawdu s-sliem u s-sigurtà. Fit-30 ta' April li għadda l-Papa Franġisku sellem lil membri tal-Forzi Armati li nġabru f'San Pietru biex jiċċelebraw il-ġublew tal-ħnina. Din l-okkażjoni kellu dan xi jgħidilhom. Il-membri tal-Forzi Armati għandhom il-missjoni li jiggarantixxu ambjent sikur biex kull ċittadin ikun jista' jgħix fil-paċi u s-sigurtà. Fil-familji tagħkom, fl-ambjenti differenti li fihom taħdmu, tħabtu biex tkunu għodda ta' rikonċiljazzjoni, bennejja tal-pontijiet u dawk li jiżrow is-sliem.
Intom imsejħata bil-ħaq mhux biss biex ma tħallux li jimbtu u twaqqfu l-konflitti, iżda wkoll biex tgħinu fil-bini ta' ordni li l-pedament tiegħu huma il-verità, il-ġustizzja, l-imħabba u l-libertà. Skont kif iddefinixxa l-paċi il-Papa San Giovanni 23 fl-enċiklika tiegħu Pacem in Terris. L-affermazzjoni tal-paċi mhux biċċa xogħol faċli, għax il-gwerra twebbes il-qlub tal-bnedmin u tkattar il-vjolenza u l-mibeda. Nitlobkom bil-ħrara biex ma taqtowx qalbkom. Dawn il-kelmiet tal-Papa Franġisku jidwu fihom il-kliem ta' Ġesu fl-Evanġelju tal-lum. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiż jgħid Ġesu, tinħasdux għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan. Iżda it-tmiem ma jasalx minnu fih. Għati ġens kontra ġens u saltna kontra saltna u l-art titeżżeż bil-kbir. Minħabba li l-Papa Franġisku semma t-talim ta' San Ġwan 23 fil-Pacem in Terris tal-1963 u hekk għamel tiegħu l-erba' plieri tal-paċi fil-ħajja soċjali, il-verità, il-ġustizzja, l-imħabba u l-libertà. Nixtieq nipproponilkom dawn l-erba' pilastri għar-riflessjoni tagħkom, eżis membri tal-Forzi Armati u membri tal-Istat. Nixtieq napplika kull wieħed minnhom għar-rwol tagħkom u l-esperjenza personali tagħkom f'korpi tad-dixxilpina. Il-messaġġ ewlieni tiegħi għalikom hu dan. Biex tkunu tassew ħarriesa effettivi tal-paċi fis-soċjetà, għandkom tippromuovu l-erba' plieri tal-paċi fil-mod kif iġibu ruħkom bejnietkom bħala membri tal-Forzi Armati u fil-mod kif taqdu dmirijiet tagħkom lejn l-Istat. L-ewwel plier hija l-verità. Sewa sew kif jgħid San Ġwanni 23. Qabel soċjetà tista' tkun meqjusa ordnata, kreattiva u farrumanija mad-dinjità tal-bniedem, trid tkun mibnija fuq il-verità. Fi kliem San Pawl, warbu minnkom il-gideb u għajdu l-verità wieħed lill-ieħor, għax aħna membri ta' xulxin. U hekk tassew ikun jekk kull wieħed jara b'mod sinċir id-drittijiet u dmirijiet tiegħu u tal-oħrajn. Il-kumment tiegħi huwa dan. L-ewwel plier jgħalmlilkom kuraġġ eżis membri tal-Forzi Armati biex tarfu id-drittijiet u dmirijiet ta' kulħadd bħala ċittadini tar-Repubblika, inklużi drittijiet u dmirijiet ta' sħabkom membri fil-Forzi Armati. Dan jitlob mill-mexxejja tal-Armata sens qawwi tal-Istat għal qadi tal-ġid komuni. It-tieni plieri għall-ġustizzja. Il-Papa Roncalli kellu dan xi jgħid dwar il-ġustizzja. Is-soċjetà tal-bnedmin titlob li kull bniedem ikun immexxi mill-ġustizzja b'rispett lejn id-drittijiet tal-oħrajn u l-qadi ta' dmirjietom. L-ewwel qari tal-lum il-Profeta Malakija jħabbar din il-profezija sabiħa. Imma għalikom li tibżgħu minn ismi titla' x-xemx tal-ġustizzja bis-salvazzjoni fuq ġbien ħajja. U s-Salm 98, is-Salm responsorjali fil-liturġija tal-kelma tal-lum fih smajna il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Il-kumment tiegħi huwa dan. It-tmexxija u s-servizz mibnija fuq il-ġustizzja
ifisser li n-nies jirrispettaw id-drittijiet tal-oħrajn u jaqdu dmirhom. Eżis membri tal-Forzi Armati, jekk intom tarfu drittijiet u dmirijiet se jkollkom aktar ħila tirrispettaw id-drittijiet fundamentali taċ-ċittadini. Jkollkom aktar ħila taqdu dmirkom taħt ir-regola tal-liġi. It-tielet plier huwa l-karità jew l-imħabba. Dwar dan San Ġwan 23 qal: is-soċjetà tal-bnedmin titlob ukoll li kull bniedem ikun imħeġġeġ din l-imħabba li ġelu jħoss li l-ħtiġijiet tal-oħrajn huma daqs kieku tiegħu stess. Tħajjarhom jaqsmu l-ġid tagħhom mal-oħrajn u jitħabtu fid-dinja biex jagħmlu l-bnedmin kollha werrieta tal-valuri intellettwali u spiritwali l-aktar nobli. Eżis membri tal-Forzi Armati, inħeġġitkom biex iġibu l-qudiem ambjent ta' mħabba fir-rangi kollha. Tevitaw it-tqassis li javvelena l-moral tagħkom u tfittxu li tożżu d-doni li kull wieħed u waħda minnkom iġibu magħkom fil-Forzi Armati. Fisem il-poplu ta' din l-om li tatna isimha, nixtieq inroddilkom ħajr għax-xogħol erojku tagħkom fil-protezzjoni ċivili u fir-rwol tagħkom fil-ħidmiet umanitarji fil-Mediterran. Dan kollu huwa ta' bilħaq xhieda ġeneruża tal-imħabba li jistħoqilha tifħir u ammirazzjoni. Ir-raba' plier hija l-libertà. Il-Papa Ġwannu 23 qal: is-soċjetà tal-bnedmin hija sostnuta mill-libertà fi kliem ieħor fuq l-użu ta' mezzi li huma konsistenti mad-dinjità ta' kull membru tagħha. Li mżejjen bid-den jassumu ir-responsabilità ta' dak li jagħmlu. Il-ħsieb tal-libertà fil-kuntest ta' kull armata li taħdem disċiplina militari huwa delikat tassew. Jiena nitlob li l-mexxejja u r-rangi qatt ma jkollhom għalfejn jaslu għal mument traġiku li fih ikollhom jażlu bejn il-qadi ta' dmirijiet tagħhom u dak li titlob minnhom il-kuxjenza. Dak li għandu x'jaqsam ma' relazzjoni bejn il-Forzi Armati u aħna ċittadini ordinarji, nitlob li qatt ma jkun il-mument li fih tkunu msejħa minn min għandu s-seta' biex iċċaħdulna l-libertajiet tagħna bil-forza jew bil-vjolenza inġusta. Jalla nsibu fikom il-ħarriesa tas-sigurtà tagħna, dawk li jiddefendu il-libertajiet tagħna. Il-kliem tal-Papa Franġisku lilkom huma wkoll kliem ta' kuraġġ. U jgħid hekk il-Papa: komplu bil-pellegrinaġġ ta' fidi tagħkom u iftu qlubkom għal Alla, il-missier ħanin li ma jejja qatt jaffrinna. Biċċ imbiċċ qudiem l-isfidi tal-ħajja ta' kuljum, iddu b'dik it-tama nisranija, garanzija tar-rebħa tal-imħabba fuq il-mibeda u tal-paċi fuq is-sliem. U kif jgħid il-Mulej fl-Evanġelju tal-lum, jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier, u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu
minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Miġburin flimkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu ħalli l-kol flimkien naħdmu għal ġid tal-popli kollha. Għal-omna l-Knisja mqazza biex tkun om tas-sew għal-ulieda, għal-mexxejja tagħha biex juru ħniena, tolleranza u imħabba mawliet Alla kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-insara kollha biex inwasslu b'umiltà id-doni li Alla jagħtina u biex inkunu eżempju ta' ġenerożità billi nitolbu u nimpenjaw ruħna b'mod konkret favur it-tqassim ġust tal-ġid l-iktar fost dawk li jinsabu fil-bżonn imxerdin mad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mejtin għal-Maltin kollha biex nagħtu xhieda ta' twemmin Kattoliku tagħna u biex nibnu ħajjitna fuq il-valuri tal-Evanġelju moddija lilna minn missirijietna u nfittxu dejjem li ngħixu fil-paċi u l-armonija bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-foqra, dawk li huma bla dar, dawk li huma vittmi ta' vizzi u għal kull minu fil-bżonn. Enna biex qatt ma nagħtu darna lil min jitlobna l-għajnuna u dejjem inkunu lesti li nħaffulhom id-tbatija tagħhom billi ngħinuhom f'kull ħtieġa tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li mietu, għatihom il-mistrieħ ta' dejjem u għenna biex nifmu li d-tbatija u n-niket tagħhom intemmu u nittamaw li qed igawduk għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. U aħlina tiegħek għatina dak li bil-ħila tagħna ma naslux biex nagħmluh għax nedmin dgħajfa bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej mill-idejk is-sagrifiċċju tifiru glorja tal-ismu. Tiġib tagħna ta' Knisja Atina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin nofru lil kobor tiegħek jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna, u ta' kuljum inħossu fuqna it-tiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, inti tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inrodulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull Quddiesija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobbs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Said, yeah, and I've been
Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
tikawem anto. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.